Ta' min nerġgħu naqraw dal-passaġġ mhux twil isemgħuh. Qed niktiblek dawn l-istruzzjonijiet u nittama li niġi għandek malajr, imma jekk niddewwem nikteb sabiex tkun taf kif wieħed jeħtieġ iġib ruħu f'dar Alla li Knisja tal-Alla l-ħaj il-kolonna u s-sosten tal-verità. U innegabilment kbiru l-misteru tal-pjetà u kien manifestat fil-laħam ġustifikat fl-ispiritu rawħ l-anġli, proklamat fost il-ġnus emnut fid-dinja u ttieħed il-fuq fil-glorja. Mistieden għand ħbib tagħna biex għall-ikel. Immorru naslu fil-ħin inħabtu l-bib jiftħulna u jilqawna. Tiġi żejra u tgħidlek aħna fid-dar ninżaw iż-żarbun. U iva fil-fatt fuq barra l-bib hemm għażla xelta mhux ħażin ta' pari ta' żraben differenti u tinnota illi kulħadd libes l-slippers. Se nagħmel ħaninża żarbun, id-dar tagħna ma ninżawx. U l-idea li tinża żarbun fid-dar li ma toġobnix. U nindeja bil-kalzetti, speċjalment l-art tkun naqra kiesħa. Se nagħmel. Se ninżawhom, se ninżaw iż-żarbun jew le. X'nagħmel? Ninżaw. Għala? Raġuni waħda biss. Għax dik hija d-dar tagħhom u huma jagħmluhom ir-regoli. U jiena jekk irid inkun parti f'dik id-dar, irrid noqgħod għar-regoli tagħhom. U jekk dan huwa minnu għad-dar tagħna, kemm huwa aktar importanti illi fid-dar tal-Alla l-ħaj aħna nimxu skont ir-regoli u l-istruzzjonijiet li jagħtina u mhux kif ifett lilna aħna, kif se nġibu ruħna f'din il-Knisja. Se nagħmlu statwi jew ma nagħmlux. Se nitolbu lil Alla biss jew nitolbu lil Alla l-qaddisin ukoll. X'tip ta' priedka tisemgħu? X'inhuma l-veritajiet li ħanxandru minn hawn fuq? Nagħmlu artal jew nagħmlu sempliċi mejda tal-ikel kif għandna hawnhekk. Dawn u mistoqsijiet oħra, ħafna mistoqsijiet oħra. Kif se nwiġbuhom? Se nagħmlu x'inhu tajjeb u x'mhux tajjeb? Fundamentalment ir-risposta li nagħtu hija din. Mhux dak li jfett lilna, mhux skont it-tradizzjoni sempliċement għax xi ħaġa ilha ssir minn żmien Żemżem, u lanqas dak li huwa moda fil-kultura Kristjana llum. Aħna nieħdu l-ordnijiet tagħna minn fuq, minn Alla. Alla u dak illi jagħmel il-liġi fid-dar tiegħu stess. U aħna rridu noqogħdu għalija. L-aħwa jiena nista' ngħidilkom illi l-impenn tagħna f'din il-Knisja naf li huwa tiegħi ta' ħija Pawlu, ta' Joseph, ta' Andre, ta' Jonathan, u anke l-konvinzjoni tagħkom ukoll. Illi aħna rridu noġbu lil Alla u rridu noqogħdu għall-kelma tiegħu. Anke jekk ma tkunx popolari, anke jekk tkun skomda, anke jekk tkun diffiċli, aħna rridu noqogħdu għall-kelma tal-Iskrittura. Infatti, l-Kostituzzjoni tal-Knisja tagħna tibda b'din is-sentenza. Din il-Knisja hija msejsa fuq l-Iskrittura mqazza. Din il-Knisja hija msejsa, hija mibnija bħala pedament fuq l-Iskrittura mqazza. Il-kelma sħiħa, suffiċjenti u awtorevoli ta' Alla. U x-xewqa u t-talba tagħna għandha tkun din. Jalla kif imxejna fil-passat b'dak il-commitment, dak l-impenn illi nisemgħu il-kelma nifhmuha u nobduha, jalla aħna nkomplu fil-futur nimxu fuq dan il-regola sempliċi. Pawlu lil Timotju qallu isma' jiena ġej għandek u ħankellmek wiċċ biwiċċ. Imma jekk nittardjax, ovvjament dak iż-żmien traveling kien perikolus u imprevedibbli, għallu qed niktiblek u mnallax fil-providenza tal-Alla. Dak li kiteb lil Timotju kif għandu jordna u jamministra l-Knisja fil-Knisja ta' Efesu, qiegħed iservi lilna llum u lil eluf ta' knejjes fid-dinja llum u matul l-istorja tal-Knisja. Għax il-Knisja tal-Alla hija prezzjuża f'għajnejn Alla.
U jekk aħna fid-dar ta' xulxin nġibu ruħna b'ċertu etikett, kemm iktar fil-dar ta' Alla. Fatti l-Apostlu Pawlu jagħti 3 titli lill-Knisja, 3 titli kbar biex jagħti għadi l-identità x'inhi l-Knisja. L-ewwel nett jgħid li hija dar Alla. Dar Alla, il-familja ta' Alla. Aħna familja. Alla sar missierna permezz ta' Ġesu Kristu. U aħna ħwa ta' xulxin. Aħna ħwa ta' xulxin. U għaliex aħwa hemm dik iċ-ċertu fraternità bejnietna li tmur lil hemm il-ħbiberija. Il-Knisja mhix bħal pub jew post fejn tmur tieħu drink, illi forsi ltqajt ma' xi ħadd u qed kelma, imma mbagħad tlaqt il barra u impenn ta' xejn, mhux hekk. Aħna aħwa u għaliex aħwa jimpurtana minn xulxin. Okay, anke meta konna żgħar aħna fid-dar ta' ummi u missieri, kultant konna nagħtu naqra u niġġieldu ma konna nħobbu l-xulxin ukoll. U fl-aħħar mill-aħħar ninġabru mal-mejda u norqdu taħt l-istess saqaf. Hekk ukoll aħna meta xi ħadd minna imbagħtu l-koll miegħu u meta xi ħadd minna jifraħ nifirħu l-koll miegħu. Kif għadna f'bar rajt il xi ħadd u tlaqtlem, that's it, hawnhekk nibqgħu jimpurtana minn xulxin u narfu li xulxin bħala aħwa fi Kristu. It-tieni, l-Apostlu Pawlu jgħid li l-Knisja sejħilha l-Knisja tal-Alla l-ħaj. Il-kelma Knisja tfisser litteralment dawk li huma msejħin. Alla sejħilna mid-dinja biex inkunu tiegħu. Kelma bil-Malti, Knisja, għandna verb li huwa tiknes. Tiknes. X'tagħmel biex tiknes? Taqbad l-xkupa u tiġbor it-trapp u mbagħad tiġbru titfgħu fiż-żibel. Alla wkoll ġabarna lilna trapp tal-art imma flok tefana fiż-żibel adottana biex inkunu għalih it-teżor prezzjuż tiegħu. Knisja miġburin mawqudin flimkien. Il-Knisja kif il-kelma tintuża fit-Testament il-ġdid kull ma tfisser hija ġemgħa, assembleja. L-assembleja tal-poplu tal-Alla li niltaqgħu flimkien għal skop wieħed biss biex nagħtu qima lill-Alla fil-ispirtu u l-verità kif ridna hu. U qegħdin niltaqgħu il-Knisja tal-Alla il-ħaj. Il-ħaj. Alla li qiegħed preżenti magħna dalgħodu, qiegħed hawnhekk, qiegħed jisma' kull kelma li tingħad, jaf il-qalb ta' kull wieħed u waħda minna, Alla li jiltaqa' magħna fil-miġema tal-qaddisin tiegħu. U bil-preżenza tiegħu, bl-ispirtu u l-kelma tiegħu, il-mulej Alla iberikna. Però mbagħad it-tielet ħaġa jgħid aħna d-dar tal-Alla, il-Knisja tal-Alla l-ħaj, kun ma nżid fuq dan l-aspett li aħna Knisja, li aħna miġema, ħafna nies jinġemgħu ħafna okkażjonijiet oħra le. Tista' pereżempju tmur it-teatru u tingħaqad ma' nies oħra biex tkun spettatur, le? Biex tara il-dram jew il-kunċert li mor tara u tiddeverti, dak huwa l-iskop kollu tiegħek, u iva titqanqal emozjonalment ukoll. Aħna ninġemgħu mhux biss bħala spettaturi, ma bħala parteċipanti f'dak li qegħdin nagħmlu. Kull wieħed waħda minna qiegħed hawn mhux biex taraw show hawn fuq. Laqqas biss tisemgħu diskors, imma biex minn qalbkom u b'moħħkom intom tagħtu u b'fomkom tagħtu qima lill-mulej Alla tagħna. Qegħdin hawnhekk bħala parteċipanti. Ma ġejniex hawn biex niddevertu, imma din ngħidilkom illi meta nagħtu lill-Alla l-qima kif suppostu mill-qalb, mbagħad iva il-ferħ tal-mulej li ma tfissrux bil-kliem fil-fond ta' qalbna jimlina u jfawwar qlubna bil-ferħ tiegħu. Dar Alla l-Knisja tal-Alla l-ħaj u t-tielet, u nixtieq nagħmel aktar aċċenn fuq dan il-punt, il-Knisja sejħilha il-kolonna u s-sosten tal-verità. Il-kolonna u s-sosten tal-verità. Hawnhekk
ħammorru fl-industrija tal-bini, kolonna kollha nafu x'inhi pilastru li fuq serraħ il-bini, għal ma jkunxu għax jaqa' kollox, u s-sosten jew il-bażi li tirfet il-bini. Jekk inti din il-kolonna tagħmilha fuq x'imkien artab, mingħajr bażi soda, xorta waħda jiċċaqla avolja il-kolonna tkun soda. Allura trid il-pedament ikun b'saħħtu. Il-Knisja tgħidilna l-Iskrittura hija il-kolonna u r-rifda is-sosten tal-verità. Fit-Trafalgar Square, Londra, xi wħud minnkom kontu hemmhekk, hemm dik il-kolonna kbira ta' Nelson. Qiegħda fuq padestal kbir, kolonna għolja u fuq l-istatwa ta' Lord Nelson, l-ammiral tal-Navy Ingliża li kienet rebħet lil Napoleon fit-Trafalgar. Għall-Ingliżi dan il-bniedem huwa bniedem eroj tar-Renju Unit. Allura poġġew hemm fuq biex jiġi ammirat minn kull min ikun f'Londra. U dik hija l-istampa li għandu qudiemi. Din il-kolonna fuq bażi soda, dan il-pedestal, dan il-pilastru, illi fuqha fuq il-Knisja Alla poġġa il-verità tal-Evanġelju tiegħu. Li huwa iktar importanti mill-istatwa ta' Nelson. Il-verità tal-Evanġelju tiegħu. Il-Knisja l-bażi li hija soda, jekk il-bażi mhix soda jaqa' kollox, il-Knisja qiegħda hemmhekk biex tiddefendi l-Evanġelju. Biex ma jikrollax, biex ma jaqax. Għax l-edewwa tal-Evanġelju jagħmlu minn kollox biex ikissruh, biex iwaqqawh. Imma il-Knisja hija wkoll dik il-kolonna għolja illi fuqha hemm fuq insetara l-Evanġelju proklamat u mxandar. Il-Knisja għandha dan ir-rol tant importanti li tkun vuċi illi xxandar il-verità tal-Evanġelju. Irridu ngħidu, u din importanti, illi x-xogħol tal-Knisja huwa li xxandar il-Vanġelu. Il-Knisja m'għandix xi awtorità fuq il-verità. Il-Knisja m'għandix primat kif jgħalmu xi wħud fuq il-verità bħalli kieku l-verità oriġinat mill-Knisja u fil-Knisja. Al kontrarju, il-verità hija rrevelata jgħiduli intom minn Alla u mogħtija lill-Knisja u bil-verità rrivelata minn Alla lill-Knisja, il-Knisja tieħu l-ħajja. Fih tgħidilna l-Iskrittura fi Kristu intom ukoll emmintu. Kif stajna nemmnu fi Kristu? Wara li smajtu il-kelma tal-verità. Innotaw il-proċess. L-ewwel semgħu il-kelma tal-verità. Imbagħad emmnu u jkompli jgħid l-Evanġelju tas-salvazzjoni tagħkom. Ir-riżultat kien li huma ġew salvati u milquwejn fil-ħajja ta' Kristu. Il-verità tal-Evanġelju mxandra emnuta is-salvazzjoni u tiġi imwelda l-Knisja. Il-verità li tat lill-Knisja l-ħajja u l-verità wkoll li sostni l-Knisja fil-mixja tagħha. Meta Ġesu kien qed jitlob il-missieru fl-aħħar lejliet li bata, talab il-missier qaddishom bil-verità tiegħek. Jiġifieri lil dawn id-dixxiepli tiegħi. Iġbarhom, kabbarhom, għamilhom jixbħuni. Dik li tfisser li tkun imqaddes, li nsiru bħal Kristu. Qaddishom bil-verità tiegħek. U mbagħad ikompli jgħid, kelmtek hi l-verità. Il-verità hija qabel il-Knisja. Il-Knisja għandha l-obbligu li dik l-istess verità illi bija hija ħadet il-ħajja, l-istess verità issa trid tipproklama ix-xandara tollija fuq dak il-pedestal biex kulħadd ikun jista' jara. Speċjalment f'dinja mudlama, mitlufa, miskina, miżerabbli li qegħdin ngħixu fiha. Id-dinja li
hija ostili għal-verità, li ma trix tismaħħa, li ma ddoqx għal-widnejja, imma hija appuntu dik il-verità li d-dinja għandha bżonn tisma'. Bħal tifel marit illi ommu ġiblu l-mediċina, il-mediċina mhix tajba, il-mediċina hija morra u t-tifel ma jridix. U jobżoqiela u jirreżistija. Imma dik l-om ma xtħobbu tibqa' tinsisti miegħu sakemm ittielu jew tbellaħielu. Għaliex? Għaliex dik il-mediċina morra hi dik li għandu bżonn biex ifieq. U d-dinja illi ma tridx tisma' l-verità, l-istess verità aħna msejħin biex inxandrula għax bija d-dinja kapaċi tieħu l-ħajja. F'dinja ta' fejn il-verità hija relattiva, jiġifieri kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu u int għandek il-verità tiegħek u int għandek tiegħek u kulħadd jaffeċ u kulħadd ollejna l-opinjoni personali bħalli kieku hija l-verità. Għaliex finalment għax kulħadd irid jgħix kif iridu. Kulħadd irid jgħix kif iridu. Allura, hekk nemmen jiena, inti għandek verità oħra, inti għandek opinjoni differenti, ma jimpurtax tiegħek tajba tiegħi tajba wkoll. X'ġen ta' dinja qegħdin ngħixu fiha bħalli kieku għaliex nemmen xi ħaġa jien bil-forsi hija vera. Il-Bibja tgħid li hemm triq li tidher tajba għal bniedem. F'għajnejh tidher tajba. Imma it-tmiem tagħha huwa triq għal mewt. U dik hija d-dinja tal-lum. Kulħadd bl-opinjoni tiegħu, kulħadd minn għalih jaf, imma fil-verità miexi għat-telfin. U qegħdin ngħixu wkoll f'dinja fejn hemm geġwiġija ta' ħsejjes, ta' ilħna, ta' informazzjoni. U ħafna minna din l-informazzjoni li ħin kollu qegħdin niġu bombardjati minna hija irrelevanti, li ma tgħinikx, li ma fiex sugu ta' xejn. U speċjalment fid-dinja li qegħdin ngħixu fiha aħna. Għax qabel kont tagħlaq il-bieb u daqshekk. Imbagħad ġiet television, u t-television jimlik b'ħafna ideat, u mbagħad ġie radio, jew ir-radio ġa qabel it-television. Imma llum għandna l-internet li jidħol jorqod magħna, anke fis-sodda. Ħin kollu bombardjati viżjonijiet u bistampi u informazzjoni li ħana jiġi ngħid ħafna minna, il-parti l-kbira minna, hija relevanti u qed sempliċement toħdilna moħħna. U ma tħallinix nażlu bejn dak li hu tajjeb, dak li huwa ġenwin, dak li huwa utli, ma dak li ma jiswa xejn. L-aħwa, aħna għandna nkunu dik il-kolonna, dik il-pedestal li fuqu nuru ċar lid-dinja il-verità tal-Evanġelju, għax dak għandha bżonn tisma' d-dinja. Qegħdin ngħixu f'dinja wkoll ta' pluralità reliġjuża, fi kliem ieħor. L-idea li kull reliġjon hixi li fiha tajjeb u b'xi mod jew ieħor kollha se jwasslu għand Alla. L-idea ta' kull reliġjoni hija valida. Kelma biss ħanajt fuq hekk, dak li qal l-Muallem tagħna Ġesu. Jien hu t-triq u ħadd ma jmur għand il-missier ħlief bija. Issa żelint li min trid tobdi, jew il-kultura moderna tal-lum pluralista, jew lill-Muallem tagħna Ġesu. L-aħwa, jekk Ġesu għandu raġun u m'għandix dubju li għandu raġun. Id-dinja madwarna bir-reliġjonijiet folots inventati mill-bniedem edha fid-dlam u mhijiex għat-telfin tagħha. Aħna hemm bżonn inkunu dik il-kolonna illi fuqha nerfgħu il-verità biex il-verità tidher u nsejħu lin-nies din hija triq tas-salvazzjoni, imxu fiha Ġesu Kristu hu s-salvazzjoni. Tajli qed issemmi li d-dinja li l-Knisja hija il-pedament, il-kolonna, il-pedestal jekk trid tal-verità. Imma x'inhi l-verità propjament li qed jitkellem fuq l-Apostlu Pawlu? U jgħidilna li innegabilment kbir hu il-misteru tal-pjetà. Nifhmuha. L-ewwel nett isejħlu il-verità jsejħilha misterju. Issa il-kelma misterju kif nużaw aħna
hekk f'xi ktieb ta' tfal il-misteru tal-ar il-kbir, xi ħaġa sigreta. Le, fit-Testament il-ġdid, il-kelma misteru kif użata mill-Apostlu Pawlu tfisser verità rivelata minn Alla. Ħanerġa' ngħidha, verità li ma ksibniex aħna bl-erf tagħna jew bix-xjenza tagħna jew bl-esperimenti tagħna jew bil-filosofija tagħna, hija verità illi għarrafinna Alla. Tajjeb, jgħidilna li kbir hu l-misteru tal-pjetà. Għaliex huwa kbir? Għaliex din il-verità li qed isemmi hija tant kbira? U jagħtina lista ta' 6 punti iso statement of faith text arrija ta' fidi, għaw min jgħid li kienet Tanja li kienu jkantaw fil-Knisja Bikrija, u jgħidilna ftit mis-sugu ta' din il-verità, ta' dan il-misteru illi Alla rrivelanna. U jsemmi 6 affarijiet. U li kien manifestat fil-ġisem jew fil-laħam, ġustifikat fl-ispirtu raħu l-anġli, proklamat fost il-ġnus, emnut fid-dinja, ittieħed il-fuq fil-glorja. Fuq min qed jitkellem? Fuq il-Mulej Ġesu Kristu. U li kien manifestat fil-ġisem. U li huwa Alla li ħalaq l-univers, li kien mal-missieru fl-Ispirtu Santu fl-eternità, ġie fid-dinja fil-ġuf ta' Marija Verġni u sar bniedem. Kif ngħidu fil-kredu għalina u għas-salvazzjoni tagħna sar bniedem bħalna mingħajr id-dnub. Alla ġie jżurna, Alla ġie fostna bħala bniedem u mexa fuq l-istess art illi nimxu aħna. U għex fuq id-dinja u xandar il-Vanġelu u għamel mirakli u stqar li huwa l-iben Alla, imma d-dinja ma rfitux u memnitux. U l-mexxejja Lut qabduh, arrestawh u tawh il-pjena kapitali għaliex qal li huwa l-iben Alla. U meta kien imdendel ma' dak is-salib, il-mexxejja Lut iddih u bih u ċċikawh u għajruh, jekk inti l-iben Alla, inżel minn hemm u nemnuk. U dakinhar il-Mulej Alla qgħad sieket u ma tkellem xejn u Kristu miet dik il-mewta infamja fuq salib. Kien mitfum. Ma fit-tielet jum kien ġustifikat. Kien muri li ju tassew ġustifikat fl-Ispirtu għax kien bis-saħħa tal-Ispirtu Santu illi Ġesu tqajjem minn bejn l-imwiet biex juri illi l-claims tiegħu li ju l-iben Alla kienu vera. Dak kollu li qal fuq innifsu kien veru. Ġesu u tassew l-iben Alla li ġie fid-dinja biex jagħti ħajtu b'fidwa għal ħafna, biex jeħlisna minn nubietna. Ġustifikat fl-Ispirtu raħu l-anġli, infatti kienu l-anġli l-ewwel xhieda tar-reżurruzzjoni tiegħu u meta marru Marta u Marija u l-oħrajn kienu l-anġli li qalulhom illi Ġesu kien qam. U Ġesu wera lilu nnifsu mhux biss lill-anġli imma lil mijiet ta' nies biex ikunu xhieda tal-qawmien tiegħu. U kien ukoll proklamat fost il-ġnus. Nies li huma stess iltaqgħu ma' Ġesu li jemmnu l-Evanġelju li mbagħad tferxu mad-dinja kollha u rriedu jwasslu dak il-messaġġ li ma setgħux iżommuh għalihom infushom. Kif tista' aħbar sabiħa bħal dik illi xi ħadd ġieb patti għal dnubietna u li qam mill-mewt li tagħna r-rebħa fuq l-ara għadu tagħna u l-aħħar għadu tagħna l-mewt, kif tista' żomm għalik innifsek. U nies ibda mill-ewwel seklu l-apostli bdew jinfirxu mal-Mediterran u l-Asja u l-Ewropa, sal-ġurnata tal-lum eluf kbar ta' nies mad-dinja kollha qegħdin hemmhekk bħala xhieda ta' Ġesu Kristu. Ixandru l-isem ta' Ġesu Kristu biex il-bnedmin iduru lejh u jsibu l-ħajja fih. U hemm minut fid-dinja. Dak illi darba kien miċħud, issa għandek miljuni ta' nies illi lesti li jagħtu ħajjithom għalih, jemmnu fih. Għas-salvazzjoni ta' ruhom jafdaw lilu. Għat-mexxija ta' ħajjithom jafdaw lilu. Għal-futur tagħhom, għall-eternità jafdaw lil Mulej Ġesu. U jiena
ma nistax ma nsaqsikx hekk lilek personalment u ngħidlek u int smajtu dan il-messaġġ u jekk iva x'għamilt bih? Emmint bħalma emmnu tant miljuni ta' nies? Temmen fil-mulej Ġesu Kristu? Minix ngħidlek li smajtx bih, ovvjament li kulħadd semma bih f'dal-pajjiż. Imma jekk kollok issa stess il-mulej sejjaħlek u jġibek qudiemu u jgħidlek jien għalfejn għandi ndaħlek il-ġenna. Se twieġeb? Se tgħidlu għax jien kont bniedem tajjeb? Se toqgħod tiddeludi lilek innifsek dawn il-ħrejjef? U x'tajjeb tajjeb? Ġesu ġie biex isejjaħ il-mitinbin. Ġesu ġie jsejjaħ lilek. U jekk tkun naqra onest miegħek innifsek, ikollok tammetti quddiem Alla li inti midneb. X'inhu mela? X'inhi r-raġuni li Alla għandu jdaħlek fil-ġenna? Ir-raġuni għandha tkun waħda. Tgħidlu mulej, jien ma jistħoqlix imma jien emmint fil-mulej Ġesu Kristu u d-dnub tiegħi ħadu fuq is-salib u bis-saħħa tiegħu jiena nitolbok turi dil-grazzja miegħi u ddaħħalni fl-għena tal-ġenna. U l-aħħar verità li jsemmi hija ttieħed il-fuq fil-glorja. U dan huwa vers li jagħtini ferħ ġo qalbi u li umilja lilu nnifsu u li tbaxxa sal-mewt infamja ta' salib u li da il-mewt u kien mitfun għalija issa huwa mqajjem u eżaltat u merfuħ fis-sema fil-glorja tal-Missier fejn jistħoqlu li jkun. Dan l-aħwa huwa ir-raġuni għalfejn Pawlu jsejjaħ li huwa kbir il-misteru tal-pjetà, kbir. Għax Ġesu Kristu, il-mulej Alla tagħna, huwa Salvatur kbir. Tinnotaw l-aħħar ħaġa li jgħidlu jsejjaħlu il-misteru tal-pjetà. X'inhi pjetà? Mhux kelma li nużawha ta' spiss, bl-Ingliż hija godliness, hija kelma li tfisser reverenza. Reverenza lejn Alla. Dak li fit-Testament il-qadim il-kunċett ta' biża ta' Alla. L-inti għaraft lil Alla u għandek dik iċ-ċertu unur f'qalbek għalih, dik iċ-ċertu reverenza, biża, qima. Reverenza li imbagħad tirriżulta f'bidla fil-ħajja. Li inti tittobdi lil Alla, li inti trid tagħmel dak li hu sew għax tibża minnu, għax għandek reverenza għalih. Ir-reliġjon u r-reliġjożità li sempliċement timla moħħok b'ħafna teoloġija u ħafna kliem tqil u ħafna ritwali illi mhix mibnija jew ma tirriżultax f'bidla fil-ħajja ġenwina li tirriżulta f'ħajja ġusta u mimlija mħabba lejn il-proxmu tiegħek, dik mhix il-fidi tal-Iskrittura. Il-misteru ta' tjieba, il-misteru tal-pjetà, il-Vanġelu iwaslek biex tafda lil Kristu biex isalvak u tafda lil Kristu biex imexxik għal ħajja qaddisa fuq din l-art. Meta kontu deħlin fil-Knisja xi wħud minnkom innutaw xemm miktub fuq il-bieb. Soli Deo Gloria. L-għana ħari tagħna bħala Knisja huwa appuntu dan. Illi bħajjitna u bimġibitna u bikliemna nagħtu glorja lil dak illi ħabna u xtrana bid-dem ta' ibnu stess. Soli Deo Gloria. Dik hija l-pjetà, dak huwa l-iskop kollu illi aħna qegħdin hawnhekk. L-aħwa ejja nitolbu lil Alla illi jallimna nġibu ruħna sew fid-dar tiegħu. L-ewwel billi nħobbu li xulxin bħala aħwa u t-tieni biex meta ninġabru bħala Knisja bħala Assembleja niġu hawnhekk bl-intenzjoni u bix-xewqa illi nagħtuh qima skont il-verità ta' kelmtu. U fuq kollox, ejja ma ninsewx dan ir-rwol li tagħna Alla f'din id-dinja illi nkunu il-kolonna u s-sosten tal-verità. Il-verità tal-Evanġelju li d-dinja tant għandha bżonn. L-ewwel nett għalina nfusna
ejja natalmu l-iskrittura, għax l-iskrittura tiġbor fija il-kelma u l-verità ta' Alla. Ejja nħallu l-iskrittura tibdilna fi xbija ta' Kristu, imma mbagħad ejja nkunu hemmhekk aħna li niddefendu il-verità u li nxandru il-verità tal-Evanġelju. Tgħidli iebsa, iva, u titlob impenn, iva, imma l-aħwa, din hija s-sejħa tagħna. Għalhekk Alla ħallina f'did-dinja biex inkunu il-kolonna u s-sosten tal-verità. Bl-għajnuna tal-Alla ejja nagħmlu hekk.